Jekk tasar dak kollu illi intqal is-sens tal-Kunsill Ġenerali kollu mhux il-speech tiegħi biss kien illi aħna nemmnu għandna viżjoni tas-soċjetà li jimpurta. U allura x'soċjetà jimpurta ma jimpurtaħiex biss min-numri, mill-istatistika, mill-figuri li normalment gvern juri, jippubblika, imma soċjetà li importa min-nies tagħha. Meta nitkellmu fuq il-ħajja, naħseb il-Partit Nazzjonalista illum huwa rikonoxxut bħala l-partit illi mal-ħajja ma jilabx. Illum bid-deċiżjonijiet li ħadna, bl-stand illi ħadna, bil-voti li vvotajna, ġie rikonoxxut illi f'Malta hawn partit wieħed biss, bleħen wieħed, b'mod unanimu illi jitħaddet favur il-ħajja. Il-gvern jgħid li ħajjagħmel art għall-università, u mbagħad inkunu nafu illi qatt ma kien hemm ħsieb illi ssir università ta' veru. Il-gvern jaqbad green area, jaqbad iż-żonqor u jiddeċiedi illi jtih għall-barranin mingħajr ebda proċess. Il-Prim Ministru stess qal ġiex minuti dam jitkellem ma' da il-barrani illi m'għandu ebda tip ta' storja ta' esperjenza fl-edukazzjoni u l-edukazzjoni ta' pajjiżna. Kien ħajafda biex isir università barranija billi aħna nżebilħu art verġni mingħajr ebda bżonn ħtieġa biex nagħtu biss opportunità ta' spekulazzjoni. Dak huwa ippjanar fit-tul. Iżgur li intendi favur l-iżviluppaturi, mela l-iżviluppaturi huma xi ħadd li huma ħżiena, jiena rrid li jkun hemm żvilupp, irrid li l-iżviluppaturi jaħdmu, jibqgħu jaħdmu, ikun hemm il-kontinwità u l-Partit Nazzjonalista jserħilhom moħħhom itihom il-komfort illi n-negozju f'Malta inkluż tagħhom ħajibqa' jikber brata illi huma ikomplu jikbru, jespandu u jagħmlu ġid tal-pajjiżna. Ir-responsabbiltà tal-gvern però illi dan isir b'mod maħsub, ippjanat. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra l-iżvilupp, huwa kontra l-iżvilupp insostenibbli, huwa kontra l-iżvilupp mingħajr pjan. Jiena naħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn dem ġdid across the board, naħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn firxa wiesa ta' nies, naħseb li qed jirnexxilna nattiraw lilna nies minn kwalunkwe strejta tas-soċjetà. Diġà għadt li ma rridx Partit Nazzjonalista magħluq, diġà għadt li ma rridx illi jkunu ġejjin minn setturi partikolari, diġà għadt li ma rridx inkunu restrittivi, irrid li jkollna rappreżentanza minn kull strejta tal-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista ħajjirnexxielu f'dawn l-4 snin verament ikun jarġa' mhux biss man-nies imma ħajkun il-partit tan-nies. Nagħmel stedina oħra lil kull membru parlamentari, lil kull membru tal-gvern li jkun trasparenti daqs kemm kont jien, li jiftaħ id-dokumenti tiegħu beraħ, illi jkun miftuħ għall-indaġini għal kif daħal fil-politika, x'kien jiswa meta daħal fil-politika, x'kellu assi u x'kellu dejn, u mbagħad nagħmlu l-istess eżerċizzju meta noħorġu fil-politika, mhux fil-bidu biss. X'tiswa meta dħalt, x'tiswa meta ħriġt. Ħalli n-nies jiġġudikaw jekk mill-politika tajtx jew ħtafx.